inaccessibli bħat Titanic, il-bendi infallibli u fi klimhom issalbu żollotti għadda żmienhom u xitlew ta' flotta inżel imbotta. Bendi, bendi, da żmien vera saru moda u trendi, isek qiegħed fuq xi roller coaster jew inkella ġo xi toaster, kollok araq oqgħod attent li ma tmurx tinħaraq għaliex taf tispiċċa isek pizza. Bendi, bendi, min ġabhom issa skarsa faċendi, ħaqqu ġidra jew karrotta u fħalaxa għadna min arrotta tal-mistħija u l-bendi bħal ġumlija daħħan lanqas tista' tiftaħ ġieġa, ixħu ġieġa. Bendi, bendi, għazzejtun taftabdi u koll mix lendi, darrotot kif sajħawdu